Dan il-programm qed jittella bl-għajnuna ta' ProTrade, MFCC, Logo Express u St. Albert Ironmongery. Int min int huwa produzzjoni imtella mill-istudenti tat-tielet sena tal-Baċċellerat fil-Midja fl-Istitut tal-Arti Kreattiva fi ħdan l-Emcast. Nilqawkom għal-episodju ieħor ta' Int min int fejn illum ser niddiskutu t-tranzizzjoni bejn l-arti tradizzjonali għal dik diġitali, però l-arti diġitali kif bdiet? It-tranzizzjoni bejn arti tradizzjonali u arti diġitali bdiet fl-1960. Tal-artist Ken Knowlton ħoloq ritratt ta' mara billi uża dawk li huma bħala pixels fejn huwa għad diversi kuluri u forom u bekk ħoloq pittura sħiħa. Il-terminu arti diġitali sar aktar komuni fis-snin 80 meta numru ta' diżinjaturi u inġiniera tal-kompjuter ħolqu l-programm Paint. Fis-snin 90 rajna pass il qoddim fid-dinja tal-arti diġitali. Dan minħabba li l-internet sar popolari u l-computers kienu aktar aċċessibbli għal pubbliku. L-internet għen biex messaġġi ta' individwu u artisti jintbagħtu b'diversi metodi. B'hekk pjattaformi online għall-artisti saru aktar disponibbli għalihom biex juru xogħolhom. Dan kollu beda jseħħ bis-saħħa tal-internet. Dan ifisser li l-messaġġ tal-artist jista' jinfirex aktar madwar id-dinja. L-arti diġitali u l-arti tradizzjonali ma jistgħux jiġu mqabbla bejniethom. Irridu naraw l-arti diġitali bħala mezz fih innifsu. Bl-usu tal-arti diġitali sirna naraw xogħlijiet tal-arti fuq spettru aktar wiesa'. Dan għaliex l-għodda diġitali jagħtu spazju biex wieħed jesperimenta aktar. L-arti diġitali ta' dinamika ġdida lill-arti skultura u pittura. Artisti jistgħu jużaw teknoloġija f'forma ta' software tal-kompjuter biex jipproduċi forom ta' arti diġitali. Din id-dinamika stabiliet distinzjoni bejn id-disin u l-arti. Bit-teknoloġija biss, wieħed ma jsirx artist, imma biex joħloq l-arti diġitali hemm bżonn taħlita ta' immaġinazzjoni u kreattività flimkien mat-teknoloġija. L-internet qed iwassal biex wieħed ikollu aktar aċċess għax-xandir u bekk l-informazzjoni qed tiġi mxerda ħafna aktar milli kienet qabel. Awtomatikament dan jista' jiġi applikat fil-kuntest tal-arti diġitali. Dawn l-iżviluppi teknoloġiċi qed iwasslu lill-artisti f'dinja innovattiva u bekk qed joħolqu forom ta' espressjonijiet ġodda li jirriżultaw f'aktar xogħol tal-arti uniku. Interessanti ħafna l-istorja ta' kif beda kollox, u proprju minix waħdi fl-istudju għandi miegħi lil Simon Kallus u Redent Camilleri li huma artisti diġitali li illum il-ġurnata qed joħolqu arti għall-udjenza lokali. Kif aħna? Tajjeb. Nixtieq nibda billi nsaqsikom, x'ħajjarkom li titlu f'dan is-settur tal-arti diġitali? Forsi tibda inti Simon. Jien minn dejjem kelli ħajra l-arti b'mod tradizzjonali l-iktar tpinġija u fi żmien meta bdejt jien ma kienx hemm prodotti diġitali sa' Paint konna naslu u mhux kulħadd kellu computers ġifieri ftit li kellek ċans l-iskola. Jienu nikber fl-arti tiegħi beda jikber teknoloġija u bla marrit kważi tibda tesperimenta tgħid xi ħadd tara xi review fuq xi ħaġa li tgħid din tarsa nippruva. U bil-mod il-mod isek tibda tesplora u tiskopri iktar it-teknoloġija kif tista' tgħin u kif tista' tbiddel l-arti tiegħek għal sa mallum kważi diġitali biss naħdem. Allura
Kienet tranzizzjoni ma' teknoloġija kif kibret kważi. Redent, minna ħatijak, x'kien dak li ħajrek tidħol dan is-settur? Jien aktar jisa kurzita, għax meta tkun żgħir tkun jisek imdawwar f'kultura ta' animation, cartoons u hekk. U tibda tajt, daw kif jistgħu joħolqu affarijiet hekk u tkun qed tidħol fit tradizzjonali u mingħajr ma trid tibda tesperimenta u jisek tidħol ġo dik id-dinja ta' diġitali. Ġila ħassejtu illi forsi l-mod ta' kif n-nisem barra jaraw l-arti digitali, forsi hemm min iqisha bħala inqas professjonali għal dik tradizzjonali, kif tarawha? Kif taraw dak l-aspett? Jien nibqa' niftakar l-ewwel darba li ħloqt stampa digitali fuq Photoshop u rejt għal xi ħadd qal mhux il-computer. U naħseb dik l-attitudni ta' Naħseb li l-computer waħdu. dik l-attitudni li l-computer waħdu ħoloq l-arti, naħseb u l-lum bl-AI iktar u iktar naħseb diħla. Ġifir, indek l-attitudni li jekk ċaġija digitali l-abilta mhijiex kollha tal-artist. U naħseb dik taffettwa ftit kif in-nies ħarsu lejn l-arti digitali. Anka u Malta bħala production u hekk jekk jaraw arti digitali jaħsbu aktar għal commercial, per eżempju, aktar bħal jekk jaraw f'biċċa gazzetta jaraw digitally made, jgħidu ma jagħtuwx daqshekk rispett jekk jaraw pittura realistika. Bħal hyperrealism ma' cartooning jippreferu jidħlu għal tpinġija ta' qattus milli xi ħaġa aktar esperiment u aktar jisa li toħroġ il-karattru tal-artist. Naħseb però hemm barra il-perċezzjoni tal-pubbliku ġenerali dawn l-aħħar snin forsi nbidlet daqsxejn u qed ngħidu hekk qed tmur iktar għall-aħjar il-perċezzjoni. Jien naħseb skont lejn min qed inħarsu. Ġifieri naħseb l-udjenza in ġenerali forsi kif qed tgħid Redent iktar jaraw il-diġitali bħala xi ħaġa li għandha uż min naf cover ta' ktieb jew ma mhux bħala arti li tmuru tara ġo post għall-eżibizzjoni. Imma naħseb il-kultura tinbidel bil-mod, imma naħseb anki t-tort tagħna l-artisti digitali li mhux qed noħolqu spazju fejn in-nies in ġenerali qed jiġu qed jaraw dinja biċ-ċarti. Ħarġu nduru daqsxejn għall-karrieri tagħkom, Redent, minn mindu gradwajt, x'kien dak ix-xogħol illi forsi ħdimt fuq u dak illi tħares lura tajt din nibqa' niftakar żgur, x'kien dawk ix-xogħlijiet? Jiena pubblikajt l-aktar li nħares lejha Salt and Pepper, comic fuq l-agrikoltura, huwa biex jgħallem it-tfal minn fejn jiġi l-ikel tagħna u użajt l-użu tal-comic biex nallem jisu aktar in a fun way li l-studenti tiegħi meta norjulhom jgħidu kif jista' jkun l-edukazzjoni tidħol ma' xi ħaġa daqshekk hekk differenti. U jisek tesplora, l-arti mingħajr ma trid tesplora u turi jisa biċċa differenti tat-tagħlim. Jiena dik l-aktar li toġobni mill-karriera sissa. Interessanti. Ħejna daqsxejn ta' filmat dwar il-kapaċità ta' dawn iż-żewġ artisti fil-fatt u kif ser jinterpretaw l-istess suġġett. Ħammorru biex narawh. High
Mija jissa għandi żewġ artisti ġodda lil Naomi Montanaro Delija u Milena Trajkowski, żewġ artisti illi għalkemm talmu l-istess prinċipji tal-arti, però jużaw mezzi differenti. Kif intom l net? Tajjeb. Tajjeb. Għanibda minnek, Naomi, waqt li kont l-iskola kemm sekondari kif ukoll terzjarja, biex taqt tiżasik, kontx malma mezzi ta' arti diġitali. Nibdew minn hemmhekk. Sekondarja tradizzjonali biss kienu jgħalmunna. Waqt wara kont mort l-Mcast u minn hemmhekk kont bdejt bid-diġitali. Fil-bidu kont komplejna bit-tradizzjonali, u mbagħad wara jisu aktar maddaħin anka skont il-kors li ħadd bdejna bid-diġitali. U kif ħassejta tranzizzjoni biex qlibt minn dik tradizzjonali għal diġitali? Kien hemm differenza imma affarijiet bħal perspective u anka kif tuża, kif tagħmel ċertu linji, u anka eżempju brush pressure u hekk. Eżempju jekk ngħidu ħatuża brush tradizzjonali, ħajkun hemm dik il-pressa u hekk. Ġifieri skont kemm tiġi ħoxna l-linja u xorta tiġi isek tuża l-istess techniques fid-diġitali. Skont brush pressure u anka x'tuża bħal materjal bħal oil painting inkella watercolors, isa tuża l-istess techniques fid-diġitali skont il-brushes li tuża. Milena, minna ħatijak iktar tiffoka fuq dik tradizzjonali u xek. Xie tħossi li għanqlek biex tkompli taħdem b'dan il-medju? Jiena aktar mill-knowledge li għandi fuq l-istorja tal-arti naħdem fuq il-tradizzjonali għax nesprimi ruħi bil-mod kif kienu jesprimu ruħu dawk ta' qabli u dawk li jkomplu jiġu warajja għax il-tradizzjonali u d-digitali dejjem ħaj jaħdmu idejn ma' idejn. Per eżempju, lek tuża oil paint pali tista' tikkombina l-oil paint u tista' tieħu pereżempju professional photos u tagħmel wirja bir-ritratti billi tuża l-oil paint bħala l-medium tiegħek ukoll. Naomi semmit id-differenzi fit-teknika, però jekk inħarsu lej il-proċess, kif taraħu b'mod differenti mill-arti tradizzjonali għal dik diġitali? Aktar bħala il-medium li tuża għax pers li diġitali il-rules ta' tekniki dejjem l-istess ħajibqaw, composition, line work, color theory, daw kollha l-istess ħajibqaw. Imma mbagħad pereżempju lek ħataħdem bl-oil paint titħalla ċertu kwantità ta' żeba, tistenna ċertu ħin sakemm biex tinxef, sakemm tapplika lejha oħra. Diġitali mbagħad Eżatt, diġitali sa m'hemmx dik il-proċess fejn ħadd tistenna xi ħaġa biex tinxef u anka hemm dik il-ħaġa fejn tisa' tmur lura jekk tagħmel xi żball u hekk. Ġa l-iżball iktar faċli ovvjament. Allura hemm dik il-calm feeling bażikament li jekk tagħmel żball kun tista' tmur lura jinkella tibda b'fajl ieħor. Imma mbagħad xi ħaġa oħra li diġitali qisek tant għandek dawn il-tools kollha, jisek qatt ma tkun taf meta ħadd tispiċċa. Isek tista' tkompli żid tista' tuża dil-ħaġa, tista' żid dan il-filter fuqha. Allura jisek ma tafx meta ħadd tkun lesta l-ħaġa, mentri eżatt tradizzjonali jisek. Isek qatt ma tkun lesta bil-ħaġa metri li meta inti tiżboħ jew tagħmel bil-lapes għandek ċertu limitu sa fejn għandek tieqaf għax lek tagħmel wisq u mbagħad ħadd tispiċċa tkun għamilt kollox għal xejn u tispiċċa il-final piece tiġik jew matta ħafna pereżempju jew tkun worked ħafna. Taħsbu l-nisem barra fuq bażi lokali, ngħidu hekk, qegħdin japprezzaw l-arti kemm b'mod tradizzjonali ġifieri anke b'mod diġitali. Kif tarawha l-mod ta' kif in-nies japprezzaw l-arti hemm barra? Jiena milli nista' ngħid jiena naħa ta' tradizzjonali il-pubbliku aktar japprezzahha milli nara jiena, imma minn mindu l-istudenti qed jaqilbu biex jesperimentaw diġitali, pereżempju jagħmlu exhibitions spazju kreattiv meta jagħmlu teżi u hekk qisu tiġi introdus naqa' għax tradizzjonali sa aktar fid-dem tagħna hekk bħala narawha u mill-ewwel jisna dik pittura jew għadi stil vera eċetera eċetera, mentri diġitali jisom in-nies mill-ewwel jaraw aktar bħala il-prodott finali u bħala il-computer għamilha milli l-artist li qed jagħmilha.
Preparajna fil-fatt filmat ieħor fejn ser naraw artist diġitali illi pinġu jagħti il-ħajja lil affarijiet madwarna, ġiet nitkellmu dwar mill-pastizzi għal meril, mill-bini għal ħalib. X'għandhom komuni dawn? Ħanaraw. Digital art hija ħafna iktar aċċessibbli, aħna fl-aħħar mill-aħħar għattaw ħafna iktar ħin inħarsu lej screen milli immorru ġo art gallery biex naraw l-arti jew ġo mużew. Id-demand dejjem qed jikber il għaliex it-teknoloġija dejjem qed tavvanza. Fejn qabel per każu l-qasam tiegħi tal-illustration kontu tal-inka u l-karta, issa sirt tista' tuża l-computer. Però oltre hemm affarijiet bħal AI, art, generative art, mid-dinja tal-NFTs li qabel bid-digital art sajt tagħmel ħafna kopji u issa tista' jkollok unique smart contract u bażikament għandek l-istess bħal traditional art. Bħala digital art id-demand huwa ħafna ikbar għas-sempliċi raġuni li hemm ħafna iktar użu għalih. That said, xorta, ħafna traditional artists għadhom attivi u għadhom jaħdmu kemm fil-qasam tal-arti u anka bħala commercial artists, sempliċement għax fl-aħħar mill-aħħar mhux daqshekk il-medium li qed tuża ma l-final product li qed toffri. Fil-qasam artistika ma tħares lejn il-beħ, tħares lejn il-kunċett. Jekk il-kunċett huwa b'saħħtu biżżejjed u għandek storja b'saħħitha, in-nies iktar jirrelataw magħha u finalment ħajkunu jridu jixtruha jekk huwa l-każ li ħadd bih l-arti. Il-kuntest jagħmel ħafna differenza. Ħanġiblek eżempju, jekk inti tmur ġo mużew jew ġo art gallery, inti qed tħares lejn l-arti ppreżentata bħala piċċa arti. Mentri jekk qed tiskrolja fuq il-mobile u qed taqra artiklu għandu illustration fil-header image, kważi qasab tikkunsidrah bħala xi ħaġa hemmhekk qed tifhem, speċi tant rajna l-ammont ta' images li nipproċessaw kuljum li l-kuntest huwa kollox imbagħad għall-proġett tagħna ta' fit-tazza li kieku ma kellniex is-social media kienet tkun diffiċli ħafna. Naħseb kull persuna li tidħol ġol ħanut tagħna biex jixtru l-arti tagħna qisha dejjem ħadd tkun unika. Dejjem nieħu gost meta ninserta l-ħanut u jiġi xi ħadd u jkolli ċans nitkellem magħhom u nara għal min qed jixtru dal-rigal, jekk hux għalihom, jekk hux għall-post il-ġdid li qed jarmaw, dejjem hemm xi ħaġa unika hawnhekk. Ovvjament imbagħad hemm il-commissions, il-requests għal commissions li jidħlu li ġieli jkunu interessanti ħafna. Overall naħseb dik li speċi kull interaction li jkolli qatt ma jkun l-istess. Nilqakom l-aħħar parti tal-episodju tal-lum ta' Int Min Int u bħalissa miegħi għandi 4 kontestanti fejn ser nilagħbu logħba kemm jiswa. Ser jippruvaw jaqtaw il-prezz ta' dan l-arti diġitali u min imur l-aktar viċin tal-prezz il-propja jirbaħ din il-kompetizzjoni. Mela nibdew billi nurru l-kontestanti tagħna l-ewwel biċċa ta' arti diġitali illi preparajna. Din hija Auf Daten minant Jörg Jung. Iktbu li daqsxejn il-prezz li taħsbu kemm tiswa u ħanaraw daqsxejn min imur l-iktar viċin. Tajjeb, l-aħħar il-kontestanti qed jiktbu kemm jaħsbu li huwa l-prezz. Diġà qed nara daqsxejn jiena bejgħet u ieħor il-prezz. Tajjeb, l-aħħar kontestant iddeċida li jibdel il-prezz. Ok, nitlobkom teqilbu daqsxejn il-karti. Tajjeb, u ħanaraw ftit. Mela, għandna 14,500, 15,000, konna viċin, 16,000 viċin ukoll u 16,000, kollha fl-istess silma. Din il-biċċarti tiswa fil-fatt 14,500, ġifieri Jake, punt għalik. U ħanaddu għat-tieni biċċa ta' arti diġitali, din hija Wonder minant Sheila Elias. Ħajlu jħassru ovvjament sakemm naraw ukoll biċċa ta' arti li jmiss.
Wonder minant Sheila Elias. Kemm taħsbu illi tiswa? Ġejk ukoll lest. Mela, ħanaraw daqsxejn għandna lil Nicholas 5250, Dorian bi 18,500, għandna daqsxejn diskrepanza hemmhekk 5,000 u 10,000. Tajb, ngħidilkom illi din kienet tiswa 13,814 euro u 70 ċentesmu, ġifieri kemm kienet tiegħek Dorian? 18,000, ġifieri naħseb illi le. Ġejk u xekk. Ġejk l-iktar viċin u 2 punti għal Ġejk. Nippreparaw għat-tielet biċċa ta' arti diġitali illi preparajna u din fil-fatt hija Elizabeth V, jew kellha Elizabeth 5, minant Slaski. Naraw ukoll kif dawk partijiet il-biċċiet diġitali kollha illi preparajna kollha huma bi stil differenti. Kemm taħsbu illi tiswa din? Mela, għandna lil Nicholas illi jgħidilna 95,000. Għandna lil Jake 20,000, Ames bi 11,000 u Dorian nistennew daqsxejn kemm taħseb illi tiswa. Naraw min mar l-iktar viċin. 41,000. Mela, kontu daqsxejn il-bot għaliex din kienet tiswa 13,600, ġifieri Ames, punt għalik. Nitlobkom illi tistennew illi kulħadd ikun lest qabel indawru l-karta ħalli ovvjament inżommuha kemm jista' jkun fair bej kulħadd. Nippreparaw għar-raba' biċċa arti diġitali illi preparajna, din hija hawl ta' Design Smith. Hawl ta' Design Smith, kemm taħsbu illi tiswa din il-biċċa arti. Kultant ma tkunx taf jekk hux ħatmur fuq il-parti illi forsi ma tantx tiswa jew inkella tiswa l-eluf. Kultant tittiġġa xi ġdid qabel ma titfa' il-ġest tiegħek ta' kemm tiswa din il-biċċa arti. Mela nitlobkom teqilbu l-karta u ħanaraw daqsxejn għandna 9,120, 7,500 u 25,000. Nicholas, inti mort l-iktar viċin għal-kemm kont il-bot ukoll, din hija 22 euro u 63 ċentesmu, iżda inti kont l-iktar viċin hemmhekk, ġifieri punt għalik, għandna punt għal Nicholas, punt għal Ames u 2 punti għal Jake. Għandna il-5 biċċa arti preparata u din hija Comics A Story by Paolo Beneforti. Ħanaraw daqsxejn. Comics A Story by Paolo Beneforti. Jiena nixtieq li qed nilgħab il-logħba magħkom, imma qudiemi għandi l-prezz diġà, ġifieri ma tantx ħadd tagħmel sens, però interessanti ħafna li nippruvaw naqtaw wieħed u ieħor kemm jiswew dawn il-biċċiet tal-arti diġitali. L-aħħar żewġ kontestanti li qegħdin jiffinalizzaw it-tweġiba tagħhom. Tajjeb nitlobkom illi tiżvelawha. Għandna lil Jake 25,500, Ames 8,000, għandna 35,000 u 4,000. Din fil-fatt tiswa 520, jiġifieri Nicholas mar l-iktar viċin ukoll. Jake u Nicholas b'2 punti kull wieħed. Ħammorru għal biċċa arti oħra diġitali, is-sitt waħda li preparajna din hija Night Spirit of Alfama in Lisbon minant Alex Solodov. Night Spirit of Alfama in Lisbon. Kemm tiswa? Jiena ħankun onest kieku kont intija prezz differenti ħafna din milli għandi miktub hawnhekk, però ħanaraw daqsxejn xattunna intom. Tajjeb, għandna 27,800, 30,500, dawk viċin, u mbagħad in-naħa l-oħra marru kompletament differenti, 1,500 u 3,500. Din fil-fatt kienet tiswa 100 euro. Jiġifieri Jake imur l-iktar viċin u għandu 3 punti bħalissa fil-quċċata tal-klassifika. Ħanaraw daqsxejn jekk Nicholas jirnexxilu jilħaq il-punti ta' Jake. Din hija fil-fatt Moose on a Bike minant Darja Bidzinska. Moose on a Bike.
kemm tiswa Moose on a Bike. Din hija l-aħħar waħda, ġifieri jekk Jake jirnexxielu jaqtaħħa għandna draw bej Nikolas u Jake, ħanaraw daqsxejn iqlbu l-karti għandna 3,000, 1,250, 20,000 u 3,500. Di fil-fatt tiswa 50 euro, jiġifieri Ames tieħu punti ieħor dak ifisser hekk id-direzzjoni jistgħu jikkonfermaw li Jake huwa rebbieħ bi 3 punti u x'hekk. Tajjeb, proset Jake ukoll jirbaħ ir-rigal illi kellna bbinat ma' din il-kompetizzjoni u grazzi lilkom illi segwejtu episodju ieħor ta' Intminent nisperaw wkoll illi lqatna daqsxejn studenti illi jixtiequ jidħlu f'din il-karriera. Nistedinkom biex tinaqdu magħna il-ġimgħa d-dieħla għal episodju ieħor ta' Intminent. Grazzi lil ProTrade għas-siġġijiet, St. Albert Ironmongery u MFCC għall-għajnuna fis-set. U Logo Express għar-rigali tal-mistednin.